Julian Gallia li sa ftit snin ilu kien nieqes mill-fiduċja fih innifsu se jisfida lilu nnifsu għal ġirja ta' 100 kilometru b'Risq Caritas Malta. Jien bdejt l-ewwel li ma kontx kważi nemmen li l-nifsi meta bdejt nitrenja u x'jien rajt li qed nimprovja ħafna fil-ħin kollox. Xtaqt nagħmel dik xi ħaġa biex nuri li nifsi kemm inkapaċi niġġieled u nkompeti. L-inizjattiva tħabbret waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Caritas bilan li jinġabru fondi għas-servizzi psikosoċjali offruti bla ħlas, fosthom appoġġ għal saħħa mentali, counselling u social work. Din l-attività tfisser ħafna għax ukoll qed tippromovi ħajja attiva li xi ħaġa li bħala Caritas aħna wkoll nippromovu ħafna li bniedem ifittex natural highs li jtuh fulfillment, sodisfazzjon fil-ħajja tiegħu. Gallia spjega li beda jitħarreġ madwar 2 u nofs ilu mat-tim tal-OCR Underdogs. Wara l-ewwel ġirja ta' 5 kilometri fl-2023 issa qed jimmira għal sfida ferm akbar. Il-ġirja se ssir f'Taqali fuq rotta ta' 5 kilometri għal 20 darba. Parteċipanti oħra jistgħu jingħaqdu ma' Julian matul il-ġurnata. L-isfida bit-tema Courage to go the distance hija messaġġ ta' determinazzjoni u kuraġġ.